sħaħ mill-bidu tal-ħolqien fejn kollox ħaj ritmu ħaj sal-mewx ta' ġolerin u l-bniedem l-ola fost l-orrif din ħajtu kollha nkwir mimlija ġerminaj waqfin xi tmija u telfin jekk dil-ħolma min jaf xi darba għax tirnexxi jintesa kliem tal-preġudizzi u kollox jerġa' li kien fl-eqreb żmien. Il-mixja tal-progress waslet lil-bniedem passaġġ għad sa jilħaq l-univers biss xorta waħda għadem min subaħi ħares lejn jistaqsik bajni skur